L-ispazju tal-ajru Malti se jingħalaq uffiċjalment minn nofs il-lejl bejn il-ġimgħa u s-sibt fuq ordni tal-awtoritajiet tas-saħħa. L-aħbar waslet f'komunikat uffiċjali fl-istess waqt li f'pajjiżna kienet jirritorna l-eks Prim Ministru Joseph Muscat b'titjira minn Londra. F'dan il-video li tpoġġa fuq il-medja soċjali mid-deputat Jason Azzopardi, Muscat jidher nieżel mill-ajruplan u jirkeb vettura li kienet qed tistennih fuq il-mitjar. Fil-filmat il-ħaddiema tal-ajruport jidhru ma kienu lebsin ebda l-bis protettiv. Muscat wasal eżatt wara li l-ġurnata qabel il-Prim Ministru Robert Abela insista biex min għandu jirtorna Malta jagħmel dan malaj f'messaġġ ċar li t-titjiriet kienu se jitwaqfu ħesrem. Nappella lil dawk il-Maltin u għawċin kollha li qegħdin barra l-pajjiż biex jiġu lura mill-aktar fis. U għalhekk qed nagħmel dan l-appell min għandu joħroġ, min għandu jidħol. Qed isiru kontrolli stretti fuq min jidħol inkluż bil-screening li huwa meħtieġ. Fis-qarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta avżan il-passiġġieri li kienu se jivvjaġġaw wara l-jum tas-sibt biex jikkuntattjaw il-linji tal-ajru rispettivi għal aktar informazzjoni dwar it-titjiriet li kienu bbukkjaw. Mis-sibt li ġej l-MIA se jkun qed jaħdem biex jiffaċilita il-wasla u tluq ta' merkanzija u titjiriet umanitarji. L-MIA avża wkoll biex kemm jista' jkun in-nies ma jużawx l-ajruport sakemm mhux biex jivvjaġġaw. Anke l-Air Malta se tkun qed tissospendi il-titjiriet kollha ajra l-vjaġġi speċjali umanitarji u tal-merkanzija. Sa dan it-tant l-iskejjer u l-istituzzjonijiet edukattivi kollha se jibqgħu magħluqa għal żmien indefinit. Dan ħareġ permezz ta' avviż legali pubblikati 3 filgħaxija u li b'mod prattiku ifisser li għalissa ma nafux meta se jerġgħu jiftħu l-iskejjer. Il-ġimgħa li għaddiet il-Gvern kien ħabbar li l-iskejjer se jibqgħu magħluqin sa nhar il-ġimgħa li ġej. Issa dan l-għeluq ġie estis għal żmien indefinit sakemm jinħareġ avviż ieħor. Dan l-avviż legali jidħol fis-seħħ minn nhar is-sibt li ġej. Iżda fil-waqt li l-avviż legali jgħid li l-għeluq tal-iskejjel se jibqa' fis-seħħ sakemm jinħareġ avviż legali ieħor, ftit sigħat wara li ħareġ dan l-avviż legali, il-Gvern joħroġ stqarrija jgħid li l-estensjoni tal-għeluq tal-iskejjel ivalida sa 17 ta' April meta kienu se jispiċċaw il-vaganzi tal-għid.